Tfixkil, ostakli u negattività hija din l-attitudni li qed tadotta l-Oppożizzjoni fil-Parlament f'tentattiv li tnaqqas ir-ritmu tal-ħidma tal-Gvern u l-mandat elettorali li jrid iwettaq. It-tlieta filgħaxija wara li kienet qalet tagħha dwar il-pjan strateġiku għall-ambjent u l-ippjanar, l-Oppożizzjoni ma ħallitx is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon jagħmel l-għeluq tad-dibattitu. Fost interruzzjonijiet kontinwi point of order wieħed wara l-ieħor, l-Oppożizzjoni għamlet minn kollox biex jeskadi l-ħin li kellu għad-dispożizzjoni tiegħu is-Segretarju Parlamentari. Il-Viċi Prim Ministru Louis Grech ippropona li Falzon jingħata 15-il minuta oħra biex jara id-diskors tiegħu li kien interrott mill-Oppożizzjoni. Iżda l-Whip Nazzjonalista David Aċċus ma aċċettax. Kieku l-Oppożizzjoni ntweriet min-naħa tal-Gvern rispettiva, però m'hawnx bil Michael Falzon fisser dan l-aġir bħala l-ikbar xempju tal-antidemokrazija. U lejla kellna l-isbaħ xempju tal-antidemokrazija tal-oppożizzjoni. Ġala darba l-Oppożizzjoni ma ħallix is-Segretarju Parlamentari jagħmel id-diskors tal-għeluq, id-dibattitu kien intemm u l-mozzjoni kellha tiġi għal-vot. Is-sedja ħatimxi għall-ewwel emenda mresqa mill-kap tal-Oppożizzjoni. Hekk joġobkom! Hekk joġobkom! Hekk joġobkom! L-aġġornament għadek ma komplejtux. Mela s-sedja ħatimx fuq l-emenda mresqa mill-kap tal-Oppożizzjoni. Iżda peress li kellha biss 7 deputati fil-Kamra kontra l-31 tal-Gvern, l-Oppożizzjoni ma rridx lanqas li jittieħed il-vot. Minkejja li l-aġenda ta' din il-ġimgħa kienet miftema bejn iż-żewġ whips, l-Oppożizzjoni tagħmel minn kollox ukoll biex tostakola wkoll id-dibattitu dwar is-separazzjoni tal-mepa bejn l-ambjent u l-ippjanar. L-ewwel David Aċċus qal li l-Oppożizzjoni m'għandix ċans tara liġi li ilha għandhom ġimgħat. Meta għadha jaf li hemm problema biex aħna nitkellmu fuq liġi li anke l-ambjentalisti illum stess fil-kumitat qalu li m'għandhomx ċans jaraw din il-liġi partikolari. Imbagħad qal li d-dibattitu għandu jsir fil-għaxija biss mhux kif kienet jipproponi l-Gvern filgħodu wkoll. Mela biex nirregolaw irwieħna ħalli anke aħna bħala Parlament ikunu nistgħu naħdmu, l-aġġornament se jsir għal għada fl-għaxija. F'kull każ is-Speaker ta' rulings jikkonfermaw li fil-ġranet riservati għax-xogħol tal-Gvern, il-Kamra tista' tiggwida ruħha bl-ordni kif jidhirlu xieraq il-Gvern. Wara dan kollu, id-dibattitu beda kif skedat l-4 filgħodu, iżda l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qalet li mhijiex se tipparteċipa. Meta bdiet id-diskussjoni l-Ministru Leo Brincat spjega l-għanijiet wara l-abbozz u fisser kif il-Partit Nazzjonalista li issa qed jara kollox ħażin ma kienx qed jikkontesta l-qasma tal-mepa fil-prinċipju. Saħansitra l-Ministru Brincat irrefera l-artiklu tat-Times of Malta fejn kien irrapportat dan u kelliema nazzjonalisti kienu kwotati jgħidu li l-kwistjoni kellha tkun il-bilanċ bejn l-ambjent u l-ippjanar.